dan il-programm jidruxi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Prime Time, qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca Solpadine Soluble Live Bolder Live Better See it at Continental Cars Bridgepoint Care at Home Services by Villa Ana Teresa Best Deal Properties Is-sena tat-tajba nilqakom għal prime time illum l-erba' 8 ta' Diċembru vera li l-erba' però jinħas isulħat hux vera għax gawdejna festa pubblika llum. Ħafna żgur li tiġa daħlu fir-rutina tajba tal-miliet. Però qatt irrealizzajna l-impatt li qed ikollu fuq l-ambjent il-festivitajiet tal-miliet. Dan huwa l-isbaħ żmien tas-sena. Jew almenu hekk jgħid Andy Williams. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. Żmien il-miliet huwa żmien li nagħtu, huwa żmien fejn naslu regali għall-iktar iżiż għalina u nagħmlu minn kollox biex dawn ir-regali jkunu jintogħġbu u jiġu apprezzati. Żmien il-miliet huwa wkoll żmien li nippreparaw ikel għall-iktar iżiż għalina nippreparaw ħelu tipiku tal-miliet u nagħmlu minn kollox biex dan jintogħġob. Però bla żlit tagħna tar-regali u tal-ikel qegħdin nirrispettaw l-ambjent. Kull miliet jiġu kkunsmati tunnellati ta' ikel u stmat li fl-Ewropa f'Diċembru jinxtara 80% iktar ikel milli jinxtara fix-xhur l-oħra. Bla dubju, parti minn dan l-ikel jispiċċa jintrema għax ma jittikilx. Jekk naħsbu fir-rigali li qed nixtru, bihom qed nipproduċu ammont kbir ta' skart li ħafna drabi ikun plastik jew materjal sintetiku ieħor. Ħafna drabi l-oġġetti jkunu pakkeġġati fil-plastik biex jiġu protetti waqt it-trasport kif ukoll iktar attraenti meta jkunu qegħdin jinbiegħu. Ma ninsewx ukoll it-tniġġis tal-ambjent fil-manufattura u fit-trasport ta' dawn l-oġġetti. Però, qatt ħsibt li nistgħu nnaqsu l-impatt fuq l-ambjent b'sempliċi għażla? Biex ninfurmaw ruħna kif l-għażliet tax-xiri tagħna jistgħu jkunu iktar sostenibbli, għadha kemm naqdet miegħi Żen D'Amato Gautam. Ma' Żen ħa nitkellmu dwar proġett vera interessanti li jitmexxi EcoMarket Malta. Żen, kif tiddeskrivi x'inhu EcoMarket? L'EcoMarket hija komunità ta' konsumaturi responsabbli. Pratikament nies li jgħodu attenti f'dak li jixtru u jixtru kemm jista' jkun prodotti u affarijiet li għandhom l-inqas impatt negattiv fuq l-ambjent. Dan il-proġett minn fejn ġietek l-idea li tniedih u kif beda? Pratikament beda jisu daqs 7 snin ilu kemm għandha żmien it-tifla l-kbira tiegħi, infatti dan huwa fenomenu abbastanza komuni. Li meta mara jew anki raġel ikun ħajsir ġenitur, ikun hemm jisu kambjament intern u fil-mentalità fejn tibda tagħti każ iktar affarijiet li qabel ma kontx tagħti każhom. U l-ambjent huwa wieħed minnhom għax bħalissa qed ngħixu fi żmien vera delikat u l-azzjonijiet li nagħmlu llum ħajkollhom impatt serju fuq il-futur tat-tfal tagħna. Allura tibda ssaqsi pereżempju x'tip ta' ħajja ħajkollhom, x'tip ta' futur ħajkollhom. Għal daqstant, meta ssir ġenitur tibda tagħti każ u toqgħod iktar attenta u tagħmel dak l-isforz u dak is-sagrifiċċju ekstra biex kemm jista' jkun ma tagħmilx impatt negattiv imma tħalli futur tajjeb għat-tfal u dawk li ġejjin warajna. Żen, inkun korrett jekk ngħid li EcoMarket jista' jitqies bħala pjattaforma ta' innovazzjonijiet sostenibbli? Assolutament. Grazzi għat-teknoloġija u għax-xjenza llum qed insibu innovazzjonijiet kuljum ġodda pratikament. U jiena nemmen li kollox jista' jsir b'mod iktar sostenibbli, jista' jsiru affarijiet zero waste, plastic free, magħmulin b'enerġija nadifa, organic, vegan, fair trade, insomma. Żen, b'dak li qed tagħmlu intom bil-proġett tagħkom ta' EcoMarket, qegħdin tgħinu lil pubbliku hemm barra jirrifletti iktar kif jista' ikun inqas ta' impatt fuq l-ambjent, però fuq kollox tinstigawhom biex jagħmlu l-bidliet.
Infatti il-proġett tal-Ecomarket beda bħala awareness raising campaign għax skoprejna li sfortunatament huma ftit dawk in-nies li jagħmlu l-connection between their shopping habits u climate change. Mentri in realtà hemm konness kbir importanti u kważi prinċipali għax it-tliet setturi li l-iktar jagħmlu ħsara lill-ambjent, il-manufattura, l-enerġija u trasport huma konnessi ħafna mal-konsumerizmu. Ġifri pratikament l-għażliet tagħna qegħdin jagħmlu impatt ta' kuljum fuq id-dinja ta' madwarna fl-aħħar mill-aħħar il-klima u nistgħu nagħmlu bidla biżżen jekk mill-darba aħna ħanbidlu drawwiet tagħna. U jibda minna mill-konsumaturi għax il-produtturi they are comfortable where they are biex niftehem. Huma il-konsumaturi għandhom il-vot importanti, aħna nivvotaw b'dak li nixtru. Allura meta anka nirrifjutaw ċertu prodott fuq ix-xelf u nażlu ieħor, hemmhekk qed nagħtu l-vot tagħna, qed nagħtu l-messaġġ tagħna. Żen, fadlinna 15-il sekonda biss, però ħafna nies għandhom forsi drawwa li jgħidu ijwa diġ differenza aħna nagħmel billi jiena nikkonsma di biss. X'ikun il-kumment tiegħek meta x'għad titkellem? Ovvjament, kull kambjament żgħir ħajkollu impatt importanti. Iktar ma jagħmluha nies, iktar tikber din il-komunità, u il-komunità, eżatt. U apparti minn hekk nagħmlu d-differenza kollha flimkien, hux vera. Żen, grazzi ħafna tal-li ġejt tingħaqad miegħi, però fuq kollox grazzi u proset tal-inizjattivi tiegħek u ta' kemm qiegħda tinstiga l-pubbliku hemm barra sabiex ibiddel id-drawwiet tiegħu kif ukoll ibiddel l-għażliet u ovvjament insiru iktar sostenibbli u ta' inqas ħsara għall-ambjent ta' madwarna. Grazzi ħafna Żen. Grazzi tal-istidina. U proset. Ħammorru l-waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura għandi kollegament ma' Davinja Xhid minn WasteServe fejn sejra turina bil-fatt ti kemm aħna l-Maltin nikkonsmaw u nipproduċu iktar skart fi żmien il-miliet. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox tista' tkun sfida, speċjalment meta tkun b'enerġija baxxa. B'xorti tajba hawn berokka. Pakkjat mimli vitamini B u minerali essenziali, inklużi vitamini bħal B1, ippruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berokka ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew ċokkor, u issa ftakar biex iżomm il-kaxxi ta' Berokka għax dawn jissalfu f'Berokka b'xejna lik. Aqqad 6 punti. Ibgħat il-pakketti vojta flimkien mad-dettalji tiegħek f'dan l-indirizz u tirċievi voucher biex tiġbor pakkett Berokka b'xejn mill-ispiżjar. Kun ċert li l-prodotti Berokka li tixri kollhom din il-marka biex ikunu eligibbli għal din l-offerta. Berokka, feel energized. Irrid nara x'se nagħmel. Ma kienx mobile li xtrajt f'Diċembru? Se jkolli ngħaddi sal-aħħar tax-xahar b'25 euro. Baqali l-aħħar sena l-università u s'issa qatt ma naf l-infaqt iktar milli daħħalt, imma din id-darba kien misni ħsib ta' ħjar. Kważi lanqas għall-bżonnijiet ma tfadalli. L-istipendju limitat. Ma da' stantiħor se tkun limitata għal-paga meta nibda naħdem? Tagħlim ma' din? Invited to a friend's house? Don't want to give the usual gift? At Talbotton Bonds, you can create your own hamper from our unique products. Personalize your gift at Talbotton Bonds. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Solpidine soluble. Nilqakom lura l-prime time, infakkarkom li aħna flimkien ma' Flexis Fortify irridu narawkom titċaqalqu, irridu naraw ritratti tagħkom waqt li qegħdin tagħmlu l-eżerċizzju fiżiku. Dawra bir-rota mixja bil-kelb u dak ir-ritratt li tibatuli permezz ta' Facebook jista' joħroġkom rebbieħa. Pratikament terbħu prodotti Flexis Fortify biex tieħdu ħsieb il-kura tal-ġogi tagħkom. Il-ġimgħa d-dieħla ħanħabbru rebbieħ, ġifieri dan il-weekend fil-ġranet li ġejjin meta tagħmlu l-attività fiżika dik is-session yoga ibatuli ritratt
taqom. Ftit tal-ġenerat ilu kelli l-opportunità li niltaqa ma Davinja Xhid me WaysServe fej uritni bil-fatti kem aħna l-Maltin fi żmien il-miliet nikkonsmaw u niproduċu iktar skart. Insellim l-Kowen, Iva kifet tajjeb inti sfortunatament f'dawn iż-żmienijiet il-volum ta' skart li ġi ġenerat jiżdied. Allura l-appell tagħna tal-WaysServe huwa li nagħtu ftit pariri biex kemm jista' jkun din is-sena innaqsu l-iskart li jiġi ġenerat. Allura min qed jarana jgħid x'għandna nagħmlu fejn jidħol l-iskarta li kien importanti meta mmorru nagħmlu x-xirja noħdu l-lista magħna biex kemm jista' jkun nixxu l-prodott li għandna bżonn. Meta tiġi mbagħad għall-porzjon fi żmien il-festi, fi żmien il-miliet ikolna ħafna iktar ikliet, allura b'hekk il-volum ta' skart tal-ikel jiżdied u l-appell tagħna hekk huwa biex kemm jista' jkun noqogħdu attenti u l-porzjon tal-platt peress li normalment ħajkollok iktar minn platt wieħed ikun kemm xejn ftit iżgħar biex ġebek il-ħela tonqos. Fejn jidħol il-qxur tal-patata, din tista' tużaha biex tagħmel crips minnha, jew inkella l-qxur tal-bajda. Nistgħu niżawha biex niżawha fil-ħamrija li tkun proteina tajba għall-pjanti tagħna. U mbagħad induru għall-borża ta' riċiklaġġ. Importanti li kull tip ta' karta metal, kartun u plastik għandhom dejjem ikunu notfa u jiġu riċiklati. Però x'nistgħu nagħmlu din is-sena biex kemm jista' jkun anke hawnhekk innaqsu l-volum ta' skart li jiġi ġenerat. Meta mmorru biex nixxu regali, nistgħu forsi din is-sena niddeċiedu li nagħtu esperjenza flok tixxi regal. Meta mbagħad inti ħadd tixxi regal, kemm jista' jkun nażlu regali li ma fihomx ħafna pakkeġġjar. Biex meta inti ġejt biex ovvjament ftaħt ir-rigal tiegħek ma tkunx qed tiġġenera ċerta skart. U mbagħad taħt is-siġra tal-miliet, jekk forsi morna nixtru ħafna rigali, anke hawnhekk lilha li xlim ma noħduux il-basktijiet magħna. U mbagħad appell għat-tfal tagħna bħal meta nlestu l-ħalib u l-biskottini għal senta biex iħallilna r-rigali, forsi din is-sena nistgħu nħallu gwerta jew riżal li żgħar biex bekk inti senta jkun jista' jdawrilna r-rigali fihom u nifrankaw ħafna wrapping paper. Meta mbagħad jekk xorta nixtiequ nixtru wrapping paper, importanti li mmorru għal wrapping paper li ma tagħmilx ħsara fuq l-ambjent. Wrapping paper li jkun fihom il-foil jew il-glitter mhumiex tajbin għar-riċiklaġġ, ġifieri anke hemmhekk nagħti il-parir li noqogħdu ftit attenti biex kemm jista' jkun din is-sena l-iskart li jiġi ġġenerat jonqos xi ftit. Importanti li dejjem nisseparaw l-iskart ġewwa darna biex bekk il-WaysServe tkun tista' żgħu id-dawru f'riżorsa. Grazzi. Running low on energy? Power on with Baroka and support your immunity. Available in pharmacies. Grazzi l-Davinja Xhid, mija jissa da kamina għdet Mary Claire Attard-Bazin mill-Autorita għall-Ambjent u Rizorsi. Mary Claire, din is-sena kienet sena importanti fejn tidħol il-leġizlazzjoni rigward il-plastik li jintuża darba biss. Ekku. Biex nagħtu naqra stampa ċarta x'kienet tiġi f'dawn l-aħħar xhur u snin. Fl-2019 l-Unjoni Ewropea adottat direttiva ġdida, direttiva tal-plastik, bilan li tnaqqas ċertu prodotti tal-plastik milli jispiċċaw fl-ambjent u jagħmlu impatt negattiv. Issa, biex Malta saħħat dak li huwa obbligat minn din id-direttiva fil-bidu tas-sena, ġifieri fl-ewwel ta' Jannar tal-2021, adottajna miżura fejn l-importazzjoni u l-manifattura tal-basktijiet tal-plastik ħfief ġiet kompletament imwaffqa daw il-basktijiet li kienu maħsuba biex jirċirkulatu fuq is-suq u apparti minn hekk ċertu prodotti tal-plastik li jintużaw darba biss, pereżempju li aħna nafhom forsi imsejħin bħala single use plastic products u huma eżempju ta' straws, cutleries, platti, kif ukoll kif ukoll kontenituri, kemm ta' xorb, kif ukoll tal-ikel li huma magħmulin mill-ġablow ġew mwafqa kompletament milli jitqiegħdu fuq is-suq. Dik kien l-ewwel pass. Eżattament. Issa wasalna t-tieni pass. Eżatt. X'ser jiġri? Mis-sena li ġejja l-awtorità kif ukoll kollaborazzjoni mal-Ministeru tal-Ambjent pjanar u tibdil fil-klima qed naħdmu biex noħorġu miżura ġdida, bażikament dawk il-basktijiet
il-konsenja li jkun għatfadal ta' basktijiet tal-plastik fif ma jisawx jiġu iċ-ċirkolati fuq is-suq waqt attività kummerċjali sakemm jekk huma b'xejn kemm jekk huma beħlas. Però mbatta jeb li ngħidu li dawk il-basktijiet li huma reusable jew li huma biodegradable jew compostable kif ukoll dawk il-basktijiet tal-plastik fif ħafna li huma iridu jintużaw jew biex jippakjaw l-ikel jew għal ħsibijiet ta' iġjene mhumiex projbiti minn din il-miżura. Bħal dejjem fil-ħajja soluzzjoni hemm dejjem u għal kollox hux vera Merkle. Għadhekk hemm semmejt inti stess, alternattivi jeżistu. Il-fatt li għaw ammont differenti, stili differenti, kif ukoll modi differenti, ta' kif inti jkollok basket li tista' terġa' tużaha, dik hija soluzzjoni. Eżattament. Tittieġi minna l-infittxu l-alternattivi differenti u hemm ħafna. U anka jekk f'każ li m'hemmx alternattivi għal xi prodotti jinna pereżempju wipes, xorta noqogħdu attenti fuq il-packaging tagħhom ikun hemm anke ċertu instruzzjonijiet li dawn ikollhom il-plastik fihom u niddisponu minnhom kif suppost. Merkler, grazzi ħafna tal-li iltqajt miegħi l-lejla, grazzi ħafna li minn għandek ksibna din l-informazzjoni eksivja u kif dejjem ngħidu lilkom it-telespettaturi alternattivi hemm dejjem. U ovvjament aħna biss nistgħu nagħmlu differenza biex fil-futur ikollna ambjent aħjar. Jimma fadalli xejx ngħidilkom ħlif grazzi tal-kontu miegħi l-lejla nagħmel appuntament tiegħi għal magħkom. Għal-għada fl-erba ta' Warn of Sinara l-edizzjoni ta' Prime Time Preview. U mbagħad sejri niltaqgħu għada wkoll f'8 flaxija ma' mistieden ieħor interessanti. Ma' fadalli xejx ngħidilkom ħlif qabdu l-mobile tagħkom u bagħtu SMS biex tirreġistraw il-parteċipazzjoni tagħkom fil-logħba tagħna kontra 30 sekonda. Sa tant nixtieqlkom is-serata tajba, komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom, l-istazzjon 1 u nixtieqlkom is-saħħa. Ciao, niltaqgħu. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Barocca. Sopadine Soluble. Live bolder. Live better. See it at Continental Cars. Richpoint. Care at Home Services by Villa Anna Teresa. Best Deal Properties. Prime Time. Here in Grazia, Lil. Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Vigo Menswear. Eva Gardner. Dan il-program deru